Wara li l-Ministru Ġotjena Bela għamel U-turn dwar l-isptar għas-saħħa mentali akuta biswit l-isptar Mater Dei, huwa kompla jinsisti li ħadan il-pass fuq parir ta' diversi esperti għalkemm fl-ebda ħin ma qal min kienu dawn l-esperti. Fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista weda numru 499 tajt li kellu jinbena sptar ġdid għas-saħħa mentali akuta kif ukoll ġnien terapeutiku biswit l-isptar Mater Dei weda li ġiet ripetuta budget wara l-ieħor fejn saħansitra intqal li dan l-investiment kellu jkun essenzjali biex dan is-settur jimxi l-qudiem. Iżda meta kien affaċċjat bid-domandi ta' Net News 3 wara nofsinhar, il-Ministru Ġotjena Bela insista li mwet imur lura mill-ebda weda li saret għalkemm konferma li dan l-isptar mhux se jkun qed jinbena għaliex minflok se jsiru units fl-isptar Mater Dei. Dan il-proġetti li ġimwiet is-snin saħansitra anke semma fil-budget u tajtuh pompa kbira s-settur tas-saħħa, ġifieri għalfejn mortu lura minn din il-weda elettorali. Sinjorina, maħniex qed immorru lura, aħna qegħdin Ma mhux ħatibnuh le? Aħna rridu nibnu, ħanibnu ġewwa Mater Dei innifsu. Matul l-aħħar xhur kemm il-darba ħarġet fid-der il-problema enormi ta' nuqqas ta' spazju fl-isptar Mater Dei b'numru ta' pazjenti jispiċċaw fil-kuruturi, fil-librerija jew fil-kantin, dan apparti l-istennija ta' sigħat sħaħsa biex wieħed jinqeda fl-emerġenza. Barra minn hekk il-Ministru Bela stess fl-aħħar ġimgħat kien ammetta li l-emerġenza mhix kbira biżżejjed għall-ammont ta' pazjenti li jkollhom bżonn assistenza medika bil-problema se nkomplu nesperjenzawha matul is-snin li ġejjin. Kien għalhekk li qam tħassib kbir meta tnejn fil-Parlament il-Ministru Bela qal li dawn il-units tal-kura psikjatrika se jsiru fl-isptar Mater Dei, iżda meta kien mistoqsija d-dettalji ta' dan il-pjan u għalinna biss li l-poplu se jkollu jistenna sa Mejju. Ħatinbena unit ġdida. Il-medja rrapportawni ngħid il-bieraħ fil-Parlament li ħatinbena ward ġdida. Maħniex qed nitkellmu fuq ward, qed nitkellmu fuq unit, ġifieri serje ta' wards. Pero kif wett il-bieraħ fil-Parlament, il-master plan ħajkun lest fi żmien ftit ġimgħat oħra u nkun nista' nagħti id-dettalji tiegħu f'Mejju li ġej. B'kuntrast il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jinbena sptar ġdid għal kura tas-saħħa mentali qrib l-isptar Mater Dei li jitkompla x-xogħol ta' rinnovar fl-isptar Monte Carmeli li l-kura fis-saħħa mentali tingħata fuq livell u b'mod ta' kif jiġu trattati kundizzjonijiet oħrajn u li jsir investiment fil-formularju tal-mediċini b'mediċini ġodda. Il-Partit Nazzjonalista jrid ukoll li jkunu integrati l-kura u t-trattamenti li jingħataw fis-sistema tas-saħħa mentali fil-kliniċi u fil-bereġ madwar pajjiżna biex nelbu l-istigma u li jsir investiment fir-riżorsa umana fil-kliniċi u fl-isptarijiet.